Serħan il-moħħ. Dan kien is-sentiment li għaddew mal-gazzetta kulħadd Christopher Bartolo u Christopher Kamenzuli li kienu impjegati ma' Aviation Cosmetics u li ġew trasferiti mal-kumpanija International Aerospace Coatings. Huma tkellmu mal-gazzetta kulħadd wara li l-kumpanija International Aerospace Coatings se tinvesti f'pajjiżna biex ikollha faċilità tal-ogħla livell dinji fuq diżinnu żeba' fuq l-ajruplani fil-Park tal-Avjazzjoni f'Ħalsafi. Din hija waħda mill-akbar u l-aktar operaturi stabbiliti fuq livell internazzjonali. B'din il-kumpanija aċċettat li timpjega 58 ħaddiem ta' Aviation Cosmetics f'Malta, wara ħidma mill-Gvern biex jiggarantixxi kontinwità fl-impjieg u jissalvagwardja l-għajxin tagħhom. Mal-gazzetta Christopher Bartolo qal li meta wieħed jirċievi l-aħbar li se jkollu impjieg ġdid ma' kumpanija ta' kwalità iserraħ moħħu. Qal li huwa ottimist li bħala ħaddiema se jkollhom futur sabiħ. Dan fil-waqt li Christopher Kamenzuli tenna li dan se jfisser serħan il-moħħ u li din l-aħbar ta' titama u stabbiltà. Intqal li żewġ ħaddiemet jaraw li b'din l-opportunità se jkomplu jiżviluppaw il-ħiliet tagħhom. Bit-tnejn li huma jsostnu li din hi opportunità biex terġa' tinbena l-istabbilità tagħhom u jingħata futur aħjar lill-familji tagħhom. Ingħat li huma bħala ħaddiema se jagħmlu l-almu tagħhom biex juru x'kapaċi jagħmlu. Dwar dan l-iżvilupp il-Ministru għall-Ekonomija Silvio Xkembri sostna dwar l-approċċ proattiv tal-Gvern biex jipproteġi lil ħaddiema u jattira investiment dirett barrani ta' valur għoli. Filwaqt li nnota li dan jimxi id fit mal-Viżjoni Malta 2050 biex jinbena futur ibbażat fuq il-kwalità, ir-reżiljenza u tkabbir strateġiku. Is-Segretarju Ġenerali tal-General Workers Union Josef Buġejja esprima sodisfazzjon li mhux biss se jiġi assigurat il-ħlas tas-salarji pendenti tal-ħaddiema, iżda wkoll li ġiet attirata kumpanija li se tiggarantixxi lil ħaddiema tul stabbli. Din il-kumpanija internazzjonali se żżid l-att ta' ħaddiema minn 58 għal 90 impjieg fuq 3 snin.